Wayne Delia ta' 34 sena li jgħix fl-Isptar Monte Carmeli ma natax il-ħelsin mill-arrest wara li allegatament seraq minn diversi ħwienet. Fil-qorti jingħad kif l-akkużat allegatament daħal jisraq minn ħwienet fil-Gżira f'Ħalqormi u l-Ħamrun sabiex ikollu biżżejjed flus biex jixtri droga. L-ispetturi Kylie Borg u Stacey Attard għanu fil-qorti li fis-7 ta' Jannar li għadda Delia għamel ħsarat f'ħanut f'Ħalqormi u prova jidħol f'ħanut ieħor fil-Gżira. Jumejn wara huwa ġie arrestat mill-pulizija wara li prova jisraq minn ħanut fil-Ħamrun. Huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-qorti qalet li Delia għandu jingħata l-għajnuna kollha possibbli biex isegwi programm kontra l-vizzju ta' droga. Jordan Azzopardi magħruf bħala l Capo ta' Malta saħaq fil-qorti li għandu id-dritt li jingħata il-ħelsin mill-arrest. Azzopardi ilu għal dawn l-aħħar 10 xhur jinżamm arrestat wara li ġie mixli b'diversi akkużi fosthom ta' traffikar ta' droga u possess aggravat ta' kokaina, eroina u kannabis. Huwa ġie mixli wkoll li kienet jiċċirkola flus folots. Huwa jinsab mixli wkoll li froda tliet teħwienet f'San Ġwan u f'Taslima li kellu arma bla liċenzja li għeddet raġel u kiser il-kundizzjonijiet marbuta mal-ħelsin mill-arrest. F'Ottubru li għadda huwa ġie mixli wkoll li kiser liġijiet marbuta mal-ħasil tal-flus. Intant fis-seduta tal-ħamis filgħodu xedu bosta esperti tal-qorti, fosthom l-espert tal-kimika Emanuel Sinagra. Huwa xed dwar qatt ta' oġġetti li ġew ikkonfiskati mill-pulizija dwar rejd f'dar fil-Pjetà fosthom foil fliexkem tal-plastik u kontenitur li kien fih laċtu. Qal li t-testijiet żvelaw li kien hemm traċċi tal-kokaina. L-espert Kit Kutajar xed li ma setgħetx tittieħed informazzjoni miż-żewġ iPhones waqt li saret ħsara kbira f'mobile ieħor tal-għamla Nokia. Il-qorti tal-appell irrevokat multa ta' 10,000 euro fil-konfront ta' 4 aħwa sidin ta' barriera f'Ħaddingli li kienu nstabu ħatja li fl-2012 ħażnu u użaw diesel b'livelli għoljin ħafna ta' kubrit aktar milli tippermetti il-liġi. Fil-qorti kien intqal li l-pulizija bdiet tinvestiga wara l-ispetturi tal-Awtorità tar-Riżorsi ittestjaw kampjuni ta' diesel li ħadu mill-imħażen tal-kumpanija. Wieħed mill-aħwa qal li l-kumpanija Ramel Użrar qatt ma xtrat diesel tal-kutrabandu u dejjem xtratu minn żewġ kumpaniji, Falzon Service Station u Kassar Petroleum Service Limited. Fid-deċiżjoni tagħha il-qorti qalet li l-evidenza li nġibet kontrihom ma setax tintuża fil-qorti u kien għalhekk li bidlet id-deċiżjoni tal-ewwel qorti u ddikjarat li s-sidien innoċenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.